Niftakar Anton Buttigieg. Niftakar tal-qniepen il-mota ferrieħa u l-Ave Marija ta' Schubert, ta' żar il-fwieħa u l-afsa ta' idek madrijaj u l-ħeġġa ta' wiċċek ħamrani u l-mantar bajdani jitkaxkar mal-qija tal-korsija. Id-dija u d-dawl tal-parilja, il-ħsejjes ta' żwiemel għaddejja u l-ġema bil-ħrara ma' bibna biex tara żbuħitna, imħabbitna u xita ta' ross li niżlet għal fuqna blaħos. Imbagħad ix-xampanja li tfawwar bil-qawwa bir-rawa u l-kejk qisu torri bajdan u l-foxtrot u t-tango u l-valzer u s-sakra u z-żifna tal-qraba u l-ħbieb. Imbagħad qajla ftit qabdu l-bieb u bqajna ġodarna fid-dawl tal-Madonna waħedna fl-imkien jien u int u intu jien u jien kollni tiegħek u int kollok tiegħi bħal Eva u Adam qalb waħda nifs wieħed. Int rieqda jien rieqed. U ħolma ta' qena, ta' ferħ, ta' tgawdija, ta' dawl u ta' dija, ta' ġid u ta' slim bla tmiem. Niftakar tal-qniepen il-mota newwieħa u riħa tal-wart tal-kuruni u 4 gandlieri u 2 fillieri ta' tfal il-tiema jgħidu l-missierna u s-slema u r-rekwiem eterni u stola sewdiena u ġema bil-ħrara ma' biebna biex tara żożitek, spuħitek, hekk ħesrem mitmuma f'tebut. Il-ħsejjes taż-żwiemel għaddejja, il-ħsejjes tax-xorok jinqalgħu, il-qabar, il-għadam, id-dut, il-ħabel iżaqżaq bil-pis tat-tebut, il-ħoss tal-kazzola mal-art u l-qabar jitaħta bil-wart. Imbagħad lura d-dar u talb u rużarju sa xħin il-ħinsar. Il-qraba u l-ħbieb qajl qabdu l-bieb bqajna ġodarna fid-dawl tal-Madonna waħedna fl-imkien jien u l-baħ, il-baħ u jien nibki, il-baħ jibki, ħdejn sodda ta' 2 mifruxa ta' xejn.